admit għal-gvern jew persuni f'awtorità għolja jinformaw lill-pubbliku. U iva anke l-Prim Ministru għandu dritt jagħmel dan. Dan sostnieh l-Avukat Joe Brincat meta kwota sentenza tal-Qorti Ewropea dwar kummenti li jistgħu jgħaddu uffiċjali pubbliċi biex jarfu lill-pubbliku dwar investigazzjonijiet kriminali li jkunu għaddejjin. Dan fl-isfond ta' aġġornamenti li tal Prim Ministru lill-Midja dwar żviluppi fil-każ ta' Defni Caruana Galizja. U l-Qorti Ewropea hemmhekk qalet huwa dmir illi il-gvern jew il-persuni f'awtorità għolja jinformaw lill-pubbliku għaliex anke jridu jagħtu sodisfazzjon illi l-istituzzjonijiet qed jaħdmu. F'dik il-każ li semmejt ta' Malta, saħan sitra qalu iva anke l-Prim Ministru għandu dritt li jinforma f'affarijiet li huma ta' ċerta serjetà. L-avukat veteran sostna li l-Prim Ministru għandu limitu sa fejn jista' jikkummenta. Fakkar fil-każ ta' Richard Kakia Caruana fejn il-kummenti tal-eks Prim Ministru Edi Fenek Adami kienu qabżu il-limitu u kien saħan sitra twiddeb mill-qrati Maltin u Ewropej. Meta kien hemm il-każ ta' RCC u fija il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien bil-Ministru tal-Ġustizzja, eċċetera, kien madwaru u kienu qed jgħidu x'ġara u ma ġarax x'kien hemm ġewwa l-investigazzjoni u għala dawn il-persuni huma ħatja, għal però se nieħdu passi kontra tagħhom għaliex il-ġustizzja hekk titlob. U dik il-Qorti Maltija Kostituzzjonali u anke mbagħad ikkonfermata l-Qorti Ewropea qalu le ħej, hemmhekk qabeż il-limiti, ma kienx qed jinforma biss, kien qiegħed jiġġudika u jgħid jagħti il-verdett taħtija qabel ma jkun hemm il-proċess. Hawnhekk Brincat semma wkoll żewġ episodi differenti fejn membri tal-gvern taw aġġornamenti dwar każi u f'każ kbir ieħor kien hemm ministru li mexxa l-investigazzjoni kollha hu. Sibtlu żewġ każi. Wieħed minnhom tal-Belġium fejn il-Prim Ministru spjega x'investigazzjoni kien hemm. U l-oħra iktar importanti kienet ta' Franza meta kien hemm François Hollande Prim Ministru bħala President imma kellu poteri wkoll ta' Prim Ministru illi qal qegħdin ninvestigaw u l-investigazzjoni qed imexxija il-Ministru tal-Ġustizzja. Huwa reġa' tenna li l-Prim Ministru għandu kull dritt leġittimu li jikkummenta l-fatti sakemm iżomm mal-limiti li jippermetti lilu. Hawnhekk kulħadd jiskaża għax mhux supposta xi meta l-Prim Ministru għandu kwalunkwe dritt li jibqa' sal-limitu li jgħid isma' hemm xi nies li ġew arrestati, hemm xi nies li qed jiġu investigati, hemm bżonn iktar żmien. Dawk huwa leġittimu. Imma mhux qed jgħid qed jiġri hemm ġew, jew inkella li xi ħadd huwa ħati, għaliex dak mhux il-kompitu la tal-Prim Ministru u ta' ħadd, bħalma kienx il-kompitu ta' Edi Fenek Adami. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.